Il-Gvern permezz tal-Ministru l-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes ħabbar kif mill-erba' ġiet estiża l-iskema ta' sussidju għall-istrutturi perikolużi. Din l-iskema kienet bdiet fl-2013 u kien jingħata massimu ta' 10,000 euro. Issa din il-miżura twesset u dak li jkun jingħata massimu ta' 25,000 euro biex jirranġa daru minħabba periklu fost xogħlijiet li jsiru huma fis-soqfa u l-galleriji. Waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Università l-Antika fil-Belt, il-Ministru Galdes spjega fl-iskema hija parti mir-riforma tal-kirjiet ta' qabel l-1995 li daħlet fis-seħħ f'Ġunju tas-sena l-oħra. Qal li għal din l-iskema hemm allokati €250,000 u hija parti mill-baġit għal din is-sena. Il-Ministru Galdes qal kif il-Gvern ħass il-bżonn li jestendi din l-iskema għaliex illum dawn ix-xogħlijiet saru jiswew aktar minn 8 snin ilu u qal li l-Gvern irid li kulħadd jgħix fid-djar siguri. Qed nitkellmu fuq djar antiki u x'kienet is-sitwazzjoni ħafna drabi kien ikollok anzjani jew kellha nix li jgħixu bil-pensjoni jew kellha bis-servizzi soċjali li ma kienx ikollhom il-mezzi finanzjarji biex jagħmlu xogħlijiet strutturali bħal bdil ta' soqfa, bdil ta' travi li jkunu spiċċaw ħafna minn daw id-djar inbnew fis-seklu li għadda u anke qabel għad-dirittura u s-sidien ġustament minħabba li kienu qed jirċievu kirja baxxa ma kienx finanzjament vijabbli għalihom li jagħmlu dak ix-xogħol huma allura kienu jispiċċaw jilitigaw bejniethom u ħadd ma jieħu dak l-inkarigu. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackey qal kif fl-ewwel 6 xhur kemm ilha li ġiet varata l-iskema tar-riforma tal-kera rrikorrew diversi persuni. Dan hekk kif 450 persuna qed jingħataw l-assistenza legali mingħajr ħlas mill-Awtorità tad-Djar. Dan filwaqt li 54 persuna jingħataw sussidju li jilħaq massimu ta' 10,000 euro lill-inkwilini li m'għandhomx biżżejjed flus. Hawnhekk il-Gvern ma stax jibqa' passiv, jiġifieri hawnhekk qed nimxu passi ieħor f'din ir-riforma u qed nagħtu grant li tilħaq iktar minn 25,000 euro lil firxa wiesa ta' inkwilini, jiġifieri iwessaw ukoll il-bands li inti ma tistax teċċedi 60,000 euro fassi kapitali.